Rigward l-inflazzjoni, aħna dejjem għedna li din mhijiex perċezzjoni imma realtà. Inti saqsejtni jekk aħniex beħsibna nagħmlu xi ħaġa biex inrażnu l-inflazzjoni. Diġà għamilna u għamilna bil-qawwa ħafna. Insemmi il-mod kif rażżanna il-prezzijiet tal-enerġija, il-prezzijiet tal-kurrent elettriku milli jitilgħu il fuq. Rajna madwar il-bqija tal-Ewropa kif daw splodew letteralment il fuq u qed ibatuhom il-familji. F'pajjiżna billi l-gvern intervjena b'mod aggressiv irnexxilna inżommu mhux biss il-prezzijiet stabbli, ma stabbli tfisser li l-prezzijiet molewx tal-enerġija elettrika. Insemmi l-fuels. Hemmhekk ukoll waqt il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika dak ta' Ġunju 2020 saħansitra raħħasna l-prezz tal-fuels. Fil-bqija tal-Ewropa rajna kif il-fuels splodew il fuq. Kont Brussell ftit tal-ġimgħat ilu għall-Kunsill Ewropew, il-prezz tad-diesel huwa 50 ċenteżmu l-litru ogħla minn dak f'pajjiżna. Pajjiżna għandu l-orħos diesel fiż-żona euro. Pajjiżna għandu l-orħos prezz ta' kurrent elettriku fiż-żona euro. Allura dawk iva huma kollha miżuri li kieku ma sarux l-inflazzjoni f'pajjiżna verament kienet tisplodi l fuq. U nsemmi it-tielet intervent li għamilna dak li ma żidniex it-taxxi. Mela allura dak kollu li stajna nagħmlu aħna bħala gvern fejn huwa fil-kontroll tagħna għamilnieh imma mbagħad xorta tibqa' hemm realtajiet ta' żieda fi prezz tal-ikel. Dawk huma realtajiet illi rridu nibqgħu sensittivi lejn il-poplu u kull fejn aħna nistgħu nwiżnu l-poplu se nibqgħu nimxu bl-istess prinċipju li mxejna bih sa minn Marzu 2020 li nwiżnu kull fejn possibbli lill-familji tagħna kif ukoll lin-negozji tagħna.